Is-suwiċidju huwa realtà li ma tantx nisimgħu dwarha, iżda hija realtà li tmiss il-ħajjiet ta' uħud. L-Aġenzija Victim Support Malta madwar sentejn ilu nediet servizz li ma kienx hawn bħalu f'pajjiżna propju għaliex inħasset il-ħtieġa li tingħata għajnuna kemm lil persuni li pruvaw ineħħu ħajjithom bidejhom kif ukoll lil qraba jew persuni oħra qrib tagħhom. Wara li ħadu taħriġ fir-Renju Unit, membri ta' din l-organizzazzjoni bdew joffru servizzi lil min jeħtieġhom biex bħalissa għandhom madwar 72 klient li qed jagħmlu użu mis-servizz Spot. Iktar għat-terapija, aħna li nagħmlu mela għandna rwol ta' SLO li huwa Suicide Liaison Officer li jieħu ħsieb forsi l-affarijiet prattiċi li hemm bżonn qabel il-persuna tiġi ftit stabbli. Umbat niġu għal second phase li umbat ikun it-terapija ġana counseling, psychotherapy, family therapy u anka psychiatrist services. Li nejnu għom mod najdu l-MDT approach, li huwa multidisciplinary approach. Naħdmu fl-imkien fuq il-kas u nejnu l-xurxin u l-klient biex ikun iktar funzjonali ħjar fis-soċjetà. Staqsejna lil Lugrek li qed imexxi dan is-servizz jekk hemmx żmien stipulat li tieħu din it-terapija jew jekk jibqgħux joffru sostenn lill-klijenti tagħhom għal tul ta' żmien. Huwa ongoing u l-proċess jista' jinbidel skont l-eżiġenzi li nqalgħu fil-verità mhuwiex proċess li huwa ma tibda minn hawn tieqafgħu. Sometimes jista' jkun linear imma mbagħad sometimes jista' jiġi skont l-eżiġenza skont il-ħajja tal-bniedem għax l-affarijiet ukoll mhux biss suwiċid mhux biss jeżisti waħdu, forsi jkun hemm breakups, forsi jkun hemm telf ta' flus, forsi jkun hemm xi medical problem. Ġifieri skont is-sitwazzjoni kif tkun imma m'għandniex capping fuq sessions għalissa. Greg spjega li huma joffru servizzi ta' terapija u li min jixtieq jagħmel użu mis-servizzi tagħhom għandu jċempel 21 22 83 33.